Ebda każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 24 siegħa, biex b'hekk issa n-numru ta' każijiet attivi baqa' dak ta' 120 persuna. Dawk infejqa jammontaw għal 485 e kif ma kienux rapportati persuni oħra illi fiqu. Sissa din il-ġimgħa kien 11 każ pożittiv ġdid, bl-ammont totali jitlaq għal 611 li minnhom sfortunatament tilfu ħajjithom 6 persuni. Minkejli f'dawn it-tliet ijiem in-numri ta' każi pożittivi kien pjuttost baxx, l-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw lill-pubbliku sabiex ikompli jsegwu l-miżuri imposti biex jitwaqqaf it-tixrid ta' dan il-virus erridi, speċjalment id-distanza soċjali u l-massimo ta' 6 persuni fi gruppi. Waqt il-bulettin mediku ta' tnejn, is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauchis qarred moċċar li l-virus għadu magħna. Dak indika li qatt hemm trasmissjoni fil-komunità tagħna. Kien eżattament xarilu meta ma kien irreġistrat ebda każ ġdid, għalkemm imbagħad in-numri eskalaw xi ftit. Minn dak li rajna sa issa, kwart tal-każijiet pożittivi f'pajjiżna ma kellhom ebda sintomi. Fil-waqt li kważi wieħed minn kull ħames persuni li riżultaw fil-pożittiv għal dan il-virus għattaw aktar minn ġurnata waħda fl-Infectious Disease Unit ta' Mater Dei. Minn kemmija li bdiet l-emerġenza medika, 11 persuna iddaħlu fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar u erba' minnhom kellhom bżonn l-assistenza tal-ventilators. Intant, wara x-xeni li deru fuq il-Fosos tal-Forjana mar-reb tal-kampjonat BOV Premier, il-Professur Charmaine Gauchi qalet li din kienet sitwazzjoni li ħolqot ħassib għall-awtoritajiet tas-saħħa u appellat biex min kien preżenti għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u jħoss xi sintomi iċempel wieħed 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 sabiex jiggwidawh x'għandu jagħmel. Għalissa għandna sitwazzjoni fejn irridu nkomplu nimxu bi-prudenza ma' dan il-virus u anka skont il-ġiet ta' Malta il-gatherings m'għandhom ikunu ta' iktar minn 6 persuni. U allura hemmhekk meta tibda tara li jkun hemm aggregazzjoni ta' numru ta' nies flimkien, hemmhekk tibda tara li ħajkun hemm riskju. Ikkuntattjata minn dan l-istazzjon, Charmaine Gauchi appellat biex ikun hemm dixxiplina minn kulħadd. Nappellaw għal sitwazzjoni fejn ikun hemm responsabilità u anke dixxiplina li tiġi mingħand kulħadd. U allura dejjem aħna rridu qegħdin naħdmu flimkien biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni li bħalissa mixin tajjeb, in-numru ta' każijiet li qed ikollna qed ikun numru ta' każijiet li huwa baxx u dan huwa sforz ta' ħafna ħidma ta' ħafna nies u anke li ħafna nies propju segwew il-miżuri li aħna konna qegħdin nagħmlu u anke miżuri meta konna qed nirrilaxxaw miżuri ta' mitigazzjoni. Għalkemm ix-xeni ta' tnejn filgħaxija seħħew f'ċirkostanza partikolari, il-Professur Gauchi qalet li l-mod kif saru ċelebrazzjonijiet ħolqu sitwazzjoni ta' riskju. Is-sitwazzjoni hi li l-mod kif iċċelebraw ċertu persuni kienu qegħdin numru ta' nies li kienu flimkien allura hemmhekk kienu qegħdin ipoġġu lilhom innifisom u li ma tieħor riskju. Sitwazzjoni li f'din il-mixja li mixjin fija aħna għalissa ma nistgħux inkunu f'dawk il-ġemat u allura nappellaw kawtela responsabilità. Min-naħa tagħha l-Kamra tal-Kummerċ fis-Qarrija qalet li attieb bħal dawn jirriskjaw is-sagrifiċċju li sar għal ġimgħat sħaħ min-Nazzjon Sħiħ. F'kummenti lil Net News, is-segretarju ta' Floriana Dione Borġ qal li l-klabb morganizza ebda ċelebrazzjonijiet għaliex il-festeġġamenti kienu spontani. U kif il-Pulizija wassu fil-post u ġibdu l-attenzjoni biex tinżamm is-social distancing, il-Kumitat ta' Floriana appella lin-nies biex jinfirxu. Dan fil-waqt il-Pulizija waqfet l-attività ftit tal-ħin wara.